Waqt il-kontra replika tagħha f'ġurien li qed jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera, id-diviża talbet l-akkużat taqtil doppju li seħħ fl-2018 jibqa' miżmum fl-Isptar Monte Carmeli. Dan hekk kif il-ħamis l-imħallef Sherry Herrera bagħtet lill-ġurati jiddeliberaw sabiex jiddeċiedu jekk Kevin Mikallef mixi l-qtil ta' ommu Antonja Mikallef ta' 71 sena u Marija Carmel Fenek ta' 74 sena huwiex psikoloġikament f'siktu biex jgħaddi ġuri. L-avukat difensur François Dalli li qed jiddefendi lil Mikallef spjega li kif xedu l-psikjatri, id-deċiżjoni għandha tkun li Mikallef mhuwiex f'qagħda li jgħaddi ġuri minħabba l-instabilità mentali tiegħu. Qal li dak li jrid jintlaħaq ftehim dwaru huwa jekk hemmx ċertezza u mhux probabbiltà li hemm il-ġen u nnota li minn diversi rapporti ħareġ bħala fatt li l-vittma għandu l-kundizzjoni tal-Huntington. Hekk kif il-ġurin daħal fit-tielet jum tiegħu sa issa rriżulta li l-maġġoranza assoluta tal-psikjatri qalu li l-akkużat kien qed ibati minn psikożi. Bil-psikjatra Joe Cassar jgħid li meta eżamina lill-akkużat sab li kien qed isofri minn diżordni psikotika. L-avukat Dalli qal li qtil juri kemm Mikallef mhuwiex normali għax kieku kien jitlaq mid-dar, imur f'lukanda jew jitlaq mill-pajjiż. Qal li dak kollu li jagħmel Mikallef ma jagħmel sens għax lanqas biss ipprova jagħti dak li jagħmel. Tenna li malli Mikallef ġif sensieħu nduna b'dak li jagħmel ma setax jorqod u spiċċa disturbat ħafna. Dan jimplika allura li fil-ħin tar-reat ma kienx f'sensieħ. Id-difiża qalt lill-ġurati li mhumiex se jiddeċiedu jekk Mikallef hux ħati jew le, imma jekk fil-kummissjoni tar-reat kienx fi stat ta' ġen jew le. L-avukat Dalli ikkwota x-xhieda tat-tabib Mario Sherry li huwa tabib forensiku tal-qorti, illi qal li ra ċerti sintomi li jindikaw li kien hemm xi ħaġa mhux f'posta. L-avukat qal li dan kollu jindika li l-klijent tiegħu kien fi stat ta' ġen meta seħħ ir-reat u allura mhux f'qagħda li affaċċja ġuri. Fid-dawl ta' dan kollu huwa talab li l-akkużat jibqa' fl-Isptar Monte Carmeli.